Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-ewwel 10 xhur tas-sena il-Gvern irreġistra surplus ta' 10 miljun u 200 elf euro. Iċ-ċifri tal-NSO juru li bejn Jannar u Ottubru li għadda id-dħul tal-Gvern żdied b'444 miljun euro għal 3940 miljun euro. Dan kien ifisser żieda ta' 12.7% meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. Bis-saħħa tal-attività ekonomika fil-pajjiż u żieda ta' ħaddiema fis-suq tax-xogħol l-akbar żidiet fi dħul kienu reġistrati mit-taxxa ta' dħul mill-lotjiet mill-bolla u mill-VAT fost oħrajn. In-nefqa totali tal-Gvern sal-aħħar ta' Ottubru kienet ta' 3930 miljun euro, 11.6% aktar meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. L-NSO qal li żieda fin-nefqa tal-Gvern kienet attribwita għal kważi 27 miljun euro fuq il-benefiċċji soċjali, aktar minn 17 miljun euro, żieda ta' aktar minn 18 miljun euro f'mediċini u tagħmir mediku, żieda ta' aktar minn 9 miljun euro għal kura tal-anzjani f'residenzi privati, żieda ta' 7 miljun u 8,000 euro għall iskejjel tal-Knisja u aktar minn 7 miljun euro oħra trattament tal-kanċer. Miċ-ċifri joħroġ ukoll li maxxijiet fuq id-dejn tal-Gvern naqsu bi 11.3 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. L-NSO żied jgħid li n-nefqa kapitali tal-Gvern bejn Jannar u Ottubru żdiedet b'aktar minn 78 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet u telet għal aktar minn 404 miljun euro. L-Uffiċċju tal-Istatistika żied jgħid li sal-aħħar ta' Ottubru li għadda id-differenza bejn id-dħul u l-ħruġ tal-Gvern waslet għal surplus ta' 10 miljun u 200 elf euro fil-Fond Konsolidat tal-Gvern. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.